L-eks deputat laburista Joe Debono Grech ma nstabx ħati li f'Settembru li għadda għeddet uffiċjal tal-Pulizija f'Għawdex. Il-każ seħ meta s-sur Debono Grech li huwa direttur tal-kumpanija GoZo Channel mar jagħmel rapport l-asta tal-Pulizija biex jirrapporta sit ta' trakk li kienet jimblokka madwar 40 vettura li kienu qed jistennew biex jitalgħu fuq vapur tal-GoZo Channel. Fil-qorti jingħad li s-sur Debono Grech ma derx kuntent bil-mod kif ġie trattat l-ilment tiegħu u għadda skambju ta' kliem mal-pulizija preżenti li ma jidirx l-irwol li kellu. Fid-deċiżjoni tagħha, il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud qalet li mhix forma ta' teddid meta persuna tesprimi nuqqas taqbil ma' uffiċjal tal-pulizija għax tħoss li mhux korrett fid-deċiżjoni tiegħu u li tkun se tirrappurtah mas-superjuri tiegħu. Alla ħares kien hekk għax dan ikun ifisser li ħadd f'awtorità ma jkun kontabbli għal emilu mas-superjuri tiegħu qalet il-qorti. Żiedet tgħid li wara li rat il-provi u l-affidavit tal-kuntistabbli George Cicluna ma jirriżultax li Debono Grech għeddu kif kienet jiġi akkużat mill-pulizija. Il-qorti qalet li l-imputat inserta persuna li meta jara l-kuntrarju jieħu passi u kif intqal mid-difiża il-ħidma tiegħu qalb in-nies għamilha biex jagħti servizz. Qalet li f'dan il-każ bħala direttur tal-GoZo Channel ħass li kien hemm abbuż meta vettura kienet qed timblokka r-rampa li ma vettura kellha sistema tal-brejkijiet ma jaħdmux sew u mar jirrapporta l-każ. Il-qorti saħqet li l-uffiċjali tal-pulizija irridu jagħtu aktar widen liċ-ċittadini huma min huma meta jersqu għandhom biex jitolbu l-għajnuna jew inkella biex jirrappurtaw abbuż. Għal dawn ir-raġunijiet, il-qorti ma sabitx lil Debono Grech ħati u liberatu mill-akkuża. Intant, fis-sentenza tagħha, il-qorti nnutat li s-sur Debono Grech talab li l-kawża tiġi deċiża fuq il-mertu tagħha u mhux jinħeles fuq punt proċedurali wara li t-taħrika tal-pulizija la kien fiha data, ħin u lanqas li ma' qorti kellu jidher biex iwieġeb għall-akkuża.